Jinsabu fl-aqwa tagħhom it-tħejjiet għal dik li hija meqjusa bħala l-akbar festa l-aħħar tas-sena 2015. Din is-sena ċelebrazzjonijiet tant mistennija fi Pjazza San George il-ħamis filgħaxija huma akbar minn qatt qabel. F'konferenza tal-aħbarijiet ingħata tarif dwar dak li se jseħħ biċ-ċelebrazzjonijiet li se jibdew mit-8 ta' filgħaxija u jibqgħu għaddejjin sa tard bil-lejl. Il-bands lokali Mużik u The Crowns se jdaħlu l-folla preżenti fi spirtu ta' festa permezz tal-mużika tagħhom. Barra dan, 10 membri tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta flimkien ma' kantanti stabbiliti se jallegraw lil dawk preżenti b'interpretazzjonijiet ta' uħud mill-aqwa suċċessi mużikali ta' kull żmien. Il-qofol tal-lejla jintlaħaq bi projezzjonijiet tridimensjonali li se jagħtu stampa ċara ta' dak li għaddit minnu l-kapitali Maltija tul dawn l-aħħar 450 sena. Barra dan, ftit minuti qabel nofs il-lejl, il-folla se tkun tista' tgawdi divertiment provdut mid-DJs Clint Bajada u Pierre Cordina li se jassistuhom għal countdown tal-aħħar minuti tas-sena 2015. Għal-lejliet l-ewwel tas-sena saru wkoll diversi arranġamenti fosthom biex is-servizz ta' trasport bil-baħar għal Belt Valletta jibqa' għaddej sal-4 ta' filgħodu. Iċ-ċermen tal-Valletta 18, Jason Mikallef, ħeġġeġ lil pubbliku ta' kull età biex jattendi u jgawdi minn diversi sorpriżi. Ċelebrazzjoni fej fuq kollox se naraw il-poplu jingħaqad flimkien jisfen jitbisfem u koll naturalment din is-sens ta' għaqda u ferħ din il-pjazza ewlenija f'Malta u naturalment fil-Belt Valletta fejn aħna naħseb irnexxielna intelgħu dat tip ta' entużjażmu attivitajiet partikolari anka dak li ma konniex noħolmu sa ftit ta' snin ilu. Huwa mistenni li għal dik ċelebrazzjoni li se tittella mill-Fondazzjoni 2018 bl-għajnuna tal-Ministeru għall-Kultura, il-Ministeru għat-Turiżmu u l-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta jattendu madwar 50,000 ruħ.